Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sejdna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu l-maħfra ta' Alla. Int li kollok tiba il-qajt il-foqra u l-mitinbin, mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek lil-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd, Kristu ħniena. Int li wiegħed il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen fija u f'imħabbtek, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, inradulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, inti li tneħħi id-dubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi id-dubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ogħla Ġesu Kristu ma' l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna il-grazzja tiegħek biex inħaffu it-triq tal-wedjiet tiegħek u tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix li saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Dan jgħid il-mulej li jista' kollox. Ħażin għalihom dawk li f'Sion għandhom moħħhom mistrieħ, dawk li qalbhom qawwija fil-muntanja tas-Samarija. Fuq sodod tal-avorju minduda jitmattru fuq il-friex. Uħrif il-merħla jieklu, oġġiela mill-istalla. Mal-arpa iqablu lana, bħal David strumenti jivvintaw. L-imbit leg il-gwoħ minn bwieq kbar u blifjen żjud jindilku. Bla xejn ma jsewdu qalbhom għall-qerda ta' Giuseppi. Għalhekk ikunu l-ewwel fost dawk li jittieħdu fl-eżilju u tintemm imbagħad il-għajta tal-imħejmin. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm nwieġbu faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jagħmel ħaq lil-maħqurin u jagħti l-ħobs l-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jiftaħ għajnejn il-omja. Il-mulej li jerfa lill-milwijin. Il-mulej li jħobb lill-ġusti. Il-mulej li jħares lill-barranin. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jiżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena iħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Ħsieb tat-tieni qari. Ħares l-istruzzjonijiet sa jum id-dera
ta' Sidna Ġesu Kristu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Int, bniedem ta' Alla, fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tieba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar u l-ħlewwa. Tqabad it-taqbida t-tajba tal-fidi. Qis li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont imsejjaħ u li tagħha għamilt stqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Inwissik quddiem Alla illi jagħti l-ħajja lil ħlejjaq kollha u quddiem Kristu Ġesu illi xehed u għamel l-istqarrija sabiħa quddiem Ponzju Pilatu. Inwissik biex tħares l-istruzzjonijiet illi rċivejt u żomm ruħek bla teba u bla ħtija sa jum id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu li għad jurija f'waqta. Dak li huwa l-ħieni u waħdu setani, is-sultan ta' Slaten u s-sit ta' Sidien li huwa biss ma jmut qatt u jammar f'dawl li ħadd ma jista' jersaq leh. U li jebda bniedem qatt ma rah u anqas qatt jista' jarah. Lilu ġieħu seta' għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Sidna Ġesu Kristu għad li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: mela kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen. L-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda li kien jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jixba' b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqu il-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fi dbatijiet ħorox fart l-imwiet, rafa ħarstu u mill-bot lemaħ lill-Abram b'Lażru fi ħdanu. U olla leħnu u qallu: Missier Abram, ikollok ħniena minni u ibgħat lil Lażru ibil tarf sebgħu fl-ilma ħajtaffili n-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Iżda Abram qallu: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru, il-ħażin irċivih f'ħajtu. Imma issa hu hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li int qiegħed bagħti. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejnna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista'. U anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: mela nitolbok missier ibagħtu f'dar missieri għax għandi 5 aħwa, ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Qallu Abram: għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: le missier Abram, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu.
Iżda wieġbu Abram, jekk ma jisimgħux lil Mosè u lil profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. Allura kif jgħid l-awtur Russu Vjaċeslav Ivanov, jekk inti tidħol fis-sema, irid ikun hemm xi ħadd minn ġewwa li jarfek. Li jgħid iwa dan nafu. Iwa dan il-leħen qed narfu għax darba kelli bżonn kelma ta' faraġ u qalili. Dawn li dejn nafhom għax meta kont fil-bżonn inuni. Biex wieħed jidħol fis-sema, il-Vanġelu tal-ħadd li għadda u xek, li biex tidħol fis-sema, biex aħna nidħlu fis-sema għandna bżonn il-fqir li jixet għalina, li jiddefendina. Lil dak li aħna inkunu ħabbejnieh, ħennejna għalih f'din il-ħajja. Fil-fatt il-Vanġelu ta' San Mattew meta jitkellem dwar il-ġudizzju, Ġesu jgħid ejjew intom imberkin minn missieri għax jiena kont bil-ġuħ u intom tmajtuni, kont bil-għaġġ u intom sqejtuni. Għaliex dak li l-bniedem jagħmel mal-fqir, mal-batut, mal-marit, mal-barrani, Ġesu qisu bħalli kieku huwa magħmul lilu personalment. Imma lill-oħrajn xejdilhom morru minn qudiemi għax lilkom ma nafkomx. Lilkom ma nafkomx. Hija sentenza tremenda li inti tkun il-barra mill-memorja ta' Alla. Hija xi ħaġa tal-biża'. Għaliex li tkun il-barra minn Alla hija li tkun maqtuħ mill-ħajja vera. Allura l-Vanġelu tal-lum jitkellem fuq dan. Interessanti allura u xekk li għandna żewġ personaġġi. Għandna Lani li jiekol, jixxala, sewwa jilbes sabiħ, u għandna lil Lazzru. Lazzru għandu isem, u xekk għandu isem. Lani ma nafux jismu, huwa anonimu. Imma Lazzru għandu isem quddiem Alla. Alla jafu. Allura l-isem Lazzru bil-ludi Elazzar huwa Alla jgħin. U xekk. San Luqa juża kelma goffa meta jiddeskrivi lil Lazzru. Aħna bil-Malti għandna li kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru. Il-kelma bil-Grieg, bl-oriġinal tal-Vanġelu, tindika li Lazzru kien skart, sewwa kważi żibel, mixħut, bħal meta tixħed xi ħaġa x'imkien tarmija, tinsija. Sewwa Lazzru kien mixħut hemmhekk ħdejn il-bieb tal-Lani jistenna li jimla zaqqu bil-frak li jaqa' minn fuq il-mejda. Sewwa kien jixteħed kien mixħut, qisu skart. Se jekk aħna morru fil-profeti, il-profeti fejn hu il-futur ta' Iżrael? Mhux fil-massa tal-poplu reliġjuż u fit-tempju u fil-qassisin u s-sagrifiċċju, le, imma il-futur ta' Iżrael huwa fil-fdal. Dawn il-fdal, dan l-iskart, dawn il-ftit, u xekk. Illi għad għandhom il-fiduċja tagħhom f'Alla. Illi jserħu fuq Alla li huwa missier. Li ma jserħux fuq il-qawwiet tad-dinja, ma jserħux fuq dak li għandhom, ma jserħux fuq il-flus, fuq l-ekonomija, fuq il-karriera li għandhom għax m'għandhom xejn, imma jserħu fuq Alla. Dan il-fdal. Dan il-fdal huwa li Alla jieħu, li Alla juża biex jibni
il-futur ta' Iżrael. U dan il-fdal u xek li jilqa' lil Ġesu dawn il-ftit Marija, Giuseppi, ftit disċipli u xek li jilqgħu lil Ġesu. Mill-banda l-oħra l-għani m'għandux isem. L-għani huwa l-bniedem materjalista u xek. Il-bniedem materjalista illi huwa medi f'dak li għandu. Li l-ħajja għalih ifisser dak li jiekol, dak li jilbes, dak li jgawdi. U għaliex il-ħajja tiegħu hija sempliċement din, mhux kapaċi li jara li fuq l-adba tal-bib tiegħu hemm Lazzru. Mhux kapaċi jara. Wa ħuti il-periklu tal-materjaliżmu. Mhux hekk. Il-materjaliżmu li anke lilna mhux hekk aħna qegħdin f'dan il-periklu, il-kultura tagħna materjalista fejn l-importanti huwa dak li għandek, mhux dak li int, dak li għandek, kemm għandek flus il-bank, kemm għandek proprjetà, kemm għandek karriera li tħalliq lieh, kemm għandek business b'saħħtu. Din il-kultura materjalista ittellifna il-viżjoni eterna tal-ħajja. Ittellifna l-viżjoni eterna tal-ħajja. Ittellifna il-ħsieb ta' Alla. Iġġelna naraw sa mniħirna. Tkisser ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Għaliex l-affarijiet, l-oġġetti isiru importanti iktar mill-persuni. Għaliex il-ħaddiema tiegħi ma jibqgħux persuni imma jsiru sempliċement mezz kif jiena naqla l-flus. Li jiena l-klijenti tal-business tiegħi jsiru mezz taqlieħ mhux persuni. Il-materjaliżmu li jtellifna il-valur tal-ħajja, tal-qdusija tal-ħajja mill-bidu sat-tmiem tagħha. Mill-bidu sat-tmiem tagħha. U allura l-ħajja ssir sekondarja skont l-aptiti, l-bżonnijiet u l-interessi u l-kumditajiet tagħna. U għal-periklu tal-għani ħuti li meta aħna nintrabtu iż-żejjed mal-affarijiet tad-dinja, mal-oġġetti, il-periklu hu li aħna nitilfu din il-viżjoni eterna ta' ħajjitna. Li r-relazzjonijiet ta' bejnietna jitnaqru, li jien ma nibqax kapaċi nara lill-ieħor, ma nibqax kapaċi li nara l-fqir minnu fil-bżonn, imma nindifen fl-egoizmu tiegħi, jiena. Fil-fatt jiġri fil-Vanġelu. L-għani miet u sempliċement difnuh. Għaliex? Għaliex il-ħajja tiegħu kienet marbuta ma' din id-dinja li tgħaddi. Imma Lazzru l-anġli joħduh fis-sema fi ħdan Abraham. Għaliex Lazzru il-fiduċja tiegħu hija falla. Lazzru huwa dan il-bniedem illi jibqa' jittama li dan il-lani jagħtih xi ħaġa, jibqa' jittama. Jibqa' hemm, jibqa' forsi xi darba jħenna għalija, jibqa' hemm Lazzru. Ma jitlifx din il-kapaċità tar-relazzjoni mingħajr ma jgħajjat, mingħajr ma jipprotesta, mingħajr ma jagħmel l-ebda rivoluzzjoni, imma Lazzru jibqa' jemmen li dan l-għani xi darba jħenna għalih, imma l-għani huwa wisq marbut miegħu nnifsu. L-għani jdifnuh. X'jiswa ħuti jgħid il-Vanġelu li bniedem jikseb id-dinja kollha mbagħad jitlef ħajtu. X'jiswa? Jekk aħna ħajjitna equal il-flus li għandna jew il-proprjetà li għandna,
jew il-karriera li għandna, jew ma nafxiex. Tiġi xi darba l-mewt u toħdilna kollox. Imma l-bniedem li jaf iħobb, li jaf iħenn, li jaf jagħti lill-ieħor, Ġesu jgħidilna jekk inti tagħti tazza ilma, inti jkollok ħlas fis-sema. L-imħabba li aħna nuru mal-ieħor hija ħanejdu hekk, issejvjata u xekk illum fil-kompjuter hekk ngħidu tissejvja xi ħaġa. L-imħabba li aħna nuru tiġi depożitata fl-eternità. L-imħabba ma tgħaddix għax l-imħabba ġejja minn Alla. U dan huwa l-futur etern tagħna. Kemm aħna kapaċi inħobbu, kemm aħna kapaċi nkunu f'relazzjoni mal-ieħor f'din il-ħajja. Kif nistgħu nagħmlu dan? Kemm hija sabiħa s-sentenza ta' qabel il-Vanġelu. Ġesu Kristu li kinani ftaqar minħabba fikom, San Pawl jgħidha din. Ġesu Kristu li kinani ftaqar, sar fqir minħabba fikom biex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Għalhekk ħuti il-mulej lilna jistedinna biex aħna ngħinu lil ħutna, biex aħna nieqfu mal-fqir. Mhux għax aħna qalbna tajba, mhux għax aħna ġenerużi u dawn il-ħafna paroli. Le. Imma aħna nistgħu ngħinu lil fqir għaliex? Għax aħna diġà irċivejna ħafna mingħand Kristu. Għaliex hu diġà tagħna kollox, diġà tagħna l-ħajja ta' dejjem. Din hija l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu. Jekk inti għandek kollox, jekk inti Ġesu Kristu għamel daqshekk miegħek, allura jekk inti rċivejt dan l-Ispirtu ta' Kristu, inti tista' faċilment tħobb il-ieħor għax għandek fik l-Ispirtu ta' Alla. U Alla x'inhu? Jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu. Alla hu imħabba. Alla hu imħabba. Allura meta aħna ngħixu skont dan l-Ispirtu ta' Alla li Ġesu Kristu jsawwab fina, aħna nsiru kapaċi li nħobbu lill-ieħor. Interessanti illi fil-Knisja tal-bidu sewa kien hemm dawk li jissejħu djakoniji, dawn kienu jkunu knejjes fejn id-djakini kienu jiġbru u jqassmu l-karità lill-foqra. Mhux uffiċċju jew aġenzija jew maħżen jew ma nafxiex. Le, ma mill-artal. Għaliex? Għax aħna mill-artal ħadna il-ġid veru. U aħna li ħadna tant ġid mill-artal mingħand Kristu li tagħna lilu nnifsu. Dan huwa ġismi li jingħata għalikom, dan huwa demmi li jixxerret għalikom. Aħna li rċivejna tant mingħand Kristu m'għandniex insibuha bitqila. Jekk aħna verament nemmnu din il-ħaġa, m'għandniex insibuha bitqila li aħna nagħtu lil ħadd ieħor. Għalhekk il-karità tagħna ma titlaqx minn hawn mill-qalb ġeneruża li għandna u dan għat-taftaħir. Kif kienu jagħmlu l-Fariżej li jdoqqu t-trombi meta jagħtu l-karità. Imma il-karità tagħna minn fejn titlaq? Mill-ġenerożità li Alla wera magħna. Jekk inti tgħin il-fqir, dik hija konsegwenza ta' dak li Alla għamel miegħek. Ta' kemm Alla tak ġid fil-ħajja tiegħek. Ħuti, il-Vanġelu tal-lum jitkellem dwar realtà serja. Ir-realtà tal-ħajja ta' dejjem, tal-eternità, mhux hekk. Il-glorja tal-ġenna u l-infern. Il-ktieb tal-Apokalissi jitkellem mit-tieni mewt.
Propju t-tieni mewt x'inhi? Hija l-infern. Hija l-possibilità li aħna nitilfu ruħna. Hija possibilità vera u reali. Alla jħarisna. Hija l-possibilità li jiena maħluq biex inħobb u nkun maħbub, nagħlaq lili nnifsi fl-egoiżmu tiegħi. Dan huwa l-infern. Sewwa jgħidu li l-infern jibda minn din id-dinja. Huwa veru. L-infern huwa konsegwenza ta' dak li l-bniedem jgħix f'din id-dinja. Meta l-bniedem jagħżel li ma jkunx skont Alla, u Alla huwa dak li jagħti, dak li jħobb. Imma meta l-bniedem jagħżel li jgħix magħluq fih innifsu, dan huwa l-infern. Din hija t-tieni mewt. Dan huwa l-falliment, il-ħajja falluta, l-ħajja mingħajr sinifikat. Għax jgħaddi kollox u miskinu min jibqa' bideħ vojta. Imma imberkin dawk li jħobbu. Imberkin dawk li jagħmlu bħal m'għamel Alla, li jagħtu, li kapaċi jaraw lill-ieħor, li kapaċi jħennu, għax huma jsiru jixbħu lill-Alla. Għaliex dawk għandhom post fis-sema fil-memorja ta' Alla. Mhux hekk il-Knisja tgħallimna fuq l-atti tal-karità u hekk, naturalment m'hemmx biss dawk li jmissu l-ġisem li inti tagħti l-ikel u l-flus u m'hemm ukoll dawk li jmissu l-ispirtu, sewwa li inti tgħallem il min ma jafx, illi inti tikkoreġi l min jiżbalja, li inti tieħu paċenzja b'min idejqek, li inti taħfer lil min jagħmellek id-deni, li inti titlob għal ħajjin u għal mejtin, anke dawn huma karità, mhux hekk. Anke din hija mħabba li aħna nuru lill-oħrajn. Dawn huma ftit eżempji u hekk. Jista' jkun hemm infinità ta' modi kif aħna inħobbu lil xulxin. Jalla l-mulej jagħtina spirtu ta' konverżjoni ħuti biex aħna ma nkunux bħal dan l-għani. Aħna qegħdin ngħixu f'dinja u hekk illi ħafna drabi, ħafna nies jgħixu bħal dan l-għani tal-Vanġelu. Li maħniex kapaċi naraw il-lazzru. Ma jimpurtanix l-aqwa li jinsewwa. Hija qibsa l-kelma tal-profeta llum. Dawn ikunu l-ewwel li jmorru fl-eżilju. Huma l-ewwel li jmorru fl-eżilju. Jalla l-mulej jagħtina dan l-ispirtu ta' konverżjoni u hekk. Li aħna nħallu l-Ġesu Kristu jiftħinna l-qalb tagħna. Ħalli l-imħabba tagħna lejn Alla ma tkunx reliġjożità vojta. Interessanti li Ġesu jgħid din il-parabola li l-Fariżej. Il-Fariżej huma fissati fil-liġi, fl-offerti, sewwa x'għandek tagħmel u ma tagħmilx. Mhuwiex dan l-importanti. X'inhi l-imħabba? Kif Ġesu ħabb lill-missieru lill-Alla? Kif? Billi qatt jixellu x-xema jew billi qatt jagħmillu l-festi u jagħmillu ma nafx u l-proċessjonijiet. Le. Ġesu ħabb lill-missier billi ħabb lilna, billi ta' ħajtu għalina. Hekk ukoll aħna nistgħu nħobbu lill-Alla. Billi nħobbu lil xulxin. Billi nħobbu lill-ieħor. Billi nħobbu lil minnu fil-bżonn. Fil-fatt San Ġwan jgħid min ma jħobbx lil ħuh li jara laqqas jista' jħobb lill-Alla li ma jarax. Allura l-imħabba lejn Alla skont il-Vanġelu, mhux skont il-fissazzjonijiet reliġjużi tagħna, hija konkreta, hija l-imħabba ta' xulxin. Ta' kemm aħna kapaċi naċċettaw, ngħinu, insostnu, inħobbu li xulxin. Din hija l-imħabba ta' Alla. Din hija l-qima tagħna vera lill-Alla. Dan huwa dak li jibqa' għal dejjem. Dan huwa dak li jibqa' għal dejjem. L-imħabba
li aħna nuru. Mill-bqija kamla sadit u dut jgħid il-Vanġelu. Kollox jispiċċa mal-ħofra tal-qabar. Ejjew ħut ninvestu f'dak li jibqa' dejjem. Ejjew ninvestu fil-ġid veru li huwa l-imħabba li Kristu isawwab fina biex aħna nkunu nistgħu nħobbu lil xulxin. Ħutjejjew nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu. Imnissem lill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nissel mis-smawiet għalina l-bnedmin u l-fidwa tagħna. Uħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu u Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bada taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja. Ġej mill-Missier u mill-Liben. Lu meqjum weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben. U nitkellem b'fom il-profeti fi Knisja waħda, Qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistanna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti jeżis nitolbu lil Alla li jieħu ħsieb kull ħlejqa biex jipprovdi l-ħobs lil minu bil-ġuħ u jirattab il-qlub tagħna ħalli naqsmu l-ġid tagħna mal-oħrajn. Għal-mexxejja tal-Knisja biex b'kuraġġ ikomplu jiddefendu lill-bniedem minn kull inġustizzja nitolbu. Għal-pajjiżi sinjuri biex jifhmu li l-ġid komuni jeħtieġ jitqassam anke lil pajjiżi aktar foqra nitolbu. Għalina biex nifhmu li l-veru ferħ jikkonsisti fil-li nagħtu bil-qalb u mhux fil-li naħżnu b'mod egoistiku nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu bierek il-familji tagħna ħalli jikbru fl-għotja tagħhom lil xulxin u għati l-għajnuna tiegħek lil morda u lil dawk illi jduru bihom nitolbu. Qabel ma nagħlqu t-talbiet tagħna permettuli ngħaddilkom messaġġ li illum fostna ħajkun hawn xi volontiera tal-Hospice Malta. Bħalma tafu Hospice Malta hija din l-organizzazzjoni illi jtejn lill-pazjenti biex ittaffilhom l-uġieħ tal-mart u tgħinhom anke fil-mart tagħhom jgħixu ħajja dinjituża. Din l-organizzazzjoni tgħin madwar 1300 familja kull sena f'Malta biex il-morda tagħna inżommuhom bid-dinjità li tixirqilhom bl-inqas dbatija possibbli. Għalhekk il-messaġġ tiegħi huwa dan li anki fid-dawl tal-kelma ta' Alla li aħna għadna kemm smajna ngħinu lil din l-organizzazzjoni ma nkunux qegħdin ngħinu organizzazzjoni imma qegħdin nkunu ngħinu lil marit biex minn dak li l-mulej ipprovdilna aħna ngħinu lil tant u tant morda biex jgħixu id-tbatija tagħhom bl-aħjar mod possibbli. Il-mulej ikun jafunna hu. O Alla, inti ssejjaħ lil foqra tiegħek bisimhom fil-waqt li ma tagħtix isem lil bniedem għani. Waqqaf mid-dinja tagħna l-kburija tas-sitanin
u għamel ġustizzja mal-foqra u għatina li aħna nilqgħu il-kelma tiegħek bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qed nofrulek frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulejhom li uniet ma' qudiemek biex jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nisuħħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u għoġbu jitwielet minn verġni, miet fuq is-salib biex jaħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxoxta għal-ħajja biex jatina il-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawijiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawijiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċekontana nitolbuk, qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħa il-ħobs radlek il-ħajr, bierek, qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħajl kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu b'radd il-ħajr noffrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-sebħ tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien inkantaw it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kull jum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li inti trid fiha. Titgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Mulej Ġesu Kristu. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi t-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab Jekk hawn xi ministri ta' tqarbin,
nitolbu. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fit-tbatijietu aħna nxandru il-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom u jberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.